Qed titħajjar tagħmel detox. Mhux ħankellmek fuq id-detox għax tkun għamel xi ġimgħa tikol il-burgers ta'. Ħankellmek fuq detox li hija ħafna iktar importanti għalik, għal ħajtek u awtomatikament allura anke għal fitness. Id-detox ta' fuq. Id-detox ta' fuq ħajsir billi inti tevita illi pereżempju kull kwarta toqgħod tisma' l-aħbarijiet u l-affarijiet li huma negattivi. Li inti toqgħod tara ħafna films taqtil, negattività, dwejja, nervi dak jaqlib għal ieħor jaħla tħawwad mal-oħra u dawn l-affarijiet. Dik is-sens ta' negattività ħatimlilek moħħok inti b'affarijiet illi mhumiex bżonn jużi għalik anzi iktar minn hekk idejquk. U dak huwa id-detox it-tindifa li inti għandek bżonn tibda minnha. Importanti li jibda jkollok outlook iktar pożittiva għal ħajtek. Għax jekk inti tixtieq illi tibda tidher tajba, importanti li qabel xejn taħdem biex tibda tħossok tajba. Mela ħanibdew minn hemmhekk. Kemm jista' jkun naqqas l-exposure tiegħek inti kemm tħalli t-television għaddej fuq affarijiet li huma negattivi. Kemm toqgħod tfittex apposta teleseries jew affarijiet li wkoll idejquk, forsi huma fuq ħafna gwer u ġlied u affarijiet. Issa, id-detox illi forsi iktar tidħol fl-erja tagħna fejn nutrition, ħantik daqsxejn aħbar. Vera illi inti jekk tagħmel perjodu tikol ċertu iktar ħaxix, iżid il-likwidi, ħajjejnek biex titnaddaf. Però nittamaw dak ma jkunx perjodu għattul ta' żmien. Għaliex għax ġismek għandu bżonn ukoll protein illi mill-ħaxix biss mhux qed iġibu, għandu bżonn xi ftit jew carbohydrates u xi ftit jew fats illi dawn laqqas mill-ħaxix biss ġismek mhux se jkun qed iġibhom. Mela ħaġib ċertu vitamini, minerali minn ħaxix biex forsi inti tgħin ruħek biex titnaddaf ħanejdu hekk. Imma mbagħad b'konsegwenza li għax dawn l-affarijiet l-oħra li semmejna, il-carbs, il-fats u l-protein mhux qegħdin hemm ħatibda anke titpaħpaħ u tiddendel. Mela jekk ħadd tagħmel xi ħaġa hekk minkejja li anke ħafna professjonisti huma kontrija, illi anke jkun hemm perjodu żgħir ta' detox ta' ħaxix biss jew smoothies biss jew affarijiet hekk, jekk ħadd tagħmilha kun ċerta illi ma żommix għat-tul ta' żmien, ma żommix għal ġranet twal, importanti ħafna. Però ħaġa ngħidlek, l-aqwa detox hija hawn fuq. Mela, ibda inti anke fittex affarijiet iktar tad-daħq, affarijiet ta' mħabba, affarijiet pożittivi, nies illi huma pożittivi wkoll li qed iwaslulek messaġġi pożittivi, tiffukax ħafna fuq in-negattiv u dak igerger fuq hekk u l-oħra fuq l-oħra u dak l-affarijiet. Niltaqgħu, ibqa' pożittiva għax bil-pożittività tibda katina ta' affarijiet ta' riżultati tajbin. Niltaqgħu.